Matul il-jum tal-ġimgħa ntemmet l-ewwel edizzjoni tas-Summer on the Move fil-Gżira Awċija, edizzjoni li ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 3 xhur b'aktar minn 80 tifel u tifla. Dan il-programm huwa estensjoni tal-istess programm li diġà jsir f'Malta u li fih jieħdu sehem eluf. Biex jalqu din l-edizzjoni il-Gozo Sports Board ħaseb għal ġurnata attivitajiet fil-ground tal-kulleġġ ta' Għawdex bilan li aktar tfal jitħajru jibdew jattendu għall-edizzjoni On the Move Skola Sport tax-xitwa. Din l-attività kienet miftuħa tfal kollha Awċin, mhux dawk biss li ħadu sehem f'Summer on the Move, iżda anke dawk li ħadu sehem fi programmi tas-sajf ma' skejjel oħra. Dan jtina aktar stimolu, il-riżultat u s-suċċess ta' dan il-programm jtina aktar stimolu sabiex inkomplu naħdmu sabiex fix-xhur li ġejjin ikonna tendenza akbar f'aktar programmi għal skola sport li tiftaħ fi ftit ġimgħat oħra. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari sostna li Sport Malta flimkien mal-Gozo Sports Board qiegħed jara li tfal Awċin ikollhom dan is-servizz provdut minn coaches kwalifikati biex fil-waqt li jieħdu gost it-tfal jiddukaw ruhom ukoll. Meta mistoqsija dwar l-esperjenzi tagħhom matul dawn l-aħħar xhur, it-tfal qalu din kienet esperjenza li ħadu gost jagħmlu aktar u aktar għax żemmew ruhom attivi. Ħadd pjaċir nilgħab sports mal-ħbieb u għamilt ħafna ħbieb ġodda wkoll. Ħadd pjaċir nagħmel aktar fis-sajf climbing u li ħanniftakar għax ħadd pjaċir ma' sħabi. Nagħmel ħafna sports differenti u nitgħallimhom u nsir aħjar fihom. Biex jara li l-interess fl-sports fil-Gżira Awċija jkompli jiżdied, il-Gvern qiegħed jagħti sussidju ta' nofs il-miżata tal-programm bi spiża ta' madwar 3,000 euro, filwaqt li joffri wkoll transport b'xejn minn kull lokalità Awċija.